jekk taħseb li tista, jew jekk taħseb li ma tistax, xorta waħda għandek raġun. Għandek ħsibijiet kuntestanti? Int kif taħseb? Illum ħanitkellmu kif il-ħsibijiet tiegħek jistgħu jħassrulek ħajtek. Hemm xi ħaġa li tista' tagħmellek ħajtek aktar diffiċli. Din hija t-tip ta' ħsibijiet li jkollok. Hemm mudell ta' ħsieb li jsejjaħ black and white thinking. U magħruf ukoll bħala all or nothing thinking. Dan huwa meta naħsbu fl-estremijiet assoluti. Allura naturalment ħossok li jew huwa l-aqwa jum ta' ħajtek, jew l-għar. Li t-tazza hi jew kollha mimlija jew kollha vojta. Issa biex nippruvaw nifhmu dan, wieħed irid ikun jaf għaliex ħsieb bħal dan jagħmel il-ħajja aktar diffiċli milli hemm bżonn. Xorti ħażina dan it-tip ta' ħsieb jolqot ħażin il-ħila tagħna kif nikkontrollaw speċjalment l-emozzjonijiet tagħna. Dawn huma xi sinjali għandek toqgħod attent għalihom jekk ikollok dan it-tip ta' ħsieb. Sinjal teswet u abjad huwa meta eżempju jkollok 5 eżamijiet tgħaddi minn 4 u peress li m'għaddejx minn wieħed tara lilek innifsek bħala fallut għax qed tħares lejn in-negattiv biss. Eżempju ieħor huwa meta tibda tuża bla ma taf kliem bħal mhux dejjem hekk. Jew perfetta jien m'iniex jien falliment. Allura kif se tilqa' għal dawn it-tip ta' ħsibijiet? Ipprova ifred dak li tagħmel minn dak li int. Meta nqablu dak li nagħmlu u nagħtuh il-valur in ġenerali tagħha, se nsiru vulnerabbli għal black and white thinking. Xi ħaġa oħra li tista' tipprova tagħmel hija il-lista ta' għażliet. Jekk il-black and white thinking se jdaħlek fisqaq li waslek għal żewġ riżultati biss, għamel eżerċizzju ikteb il-ħafna għażliet oħra li tista' timmaġina. Ukoll fakkar li lek innifsek dwar ir-realtà. Meta tħossok tipparaliżat bil-black and white thinking, għid jew ikteb dikjarazzjoni fattwali żgħar. Pereżempju, hemm ħafna modi kif nista' nsolvi din il-problema. Jew nieħu deċiżjoni aħjar jekk nieħu żmien biex ikolli aktar informazzjoni. Jew eżempju ieħor jista' jkun li tnejn li aħna għandna biċċa raġun. Inti taf li xi ħadd li għandu ħabta jaħseb black and white thinking? Jekk taf, urrih dan il-filmat.